Klim ta' tifhim il-President ta' Malta Giorgia Bella meta l-ġimgħa filgħodu iltaqa' mal-Kumitat Olimpiku Malti flimkien mal-kontinġent ta' atleti li ħadu sehem fil-logħob tal-Meditterran fit-Turkija. Il-President Giorgia Bella feraħ li l-kontinġent Malti għall-parteċipazzjoni tagħhom fil-logħob tal-Meditterran fil-waqt li tenna li dawn atleti b'sagrifiċċju kbir irnexxilhom jagħmlu unur lil pajjiżna. Is-suċċess ta' dawn iż-żgħażagħ huwa s-suċċess tagħna l-kol għal Giorgia Bella. Fil-laqama il-President ta' Malta ma setax jonqos il-preżenza ta' tiratur William Ketkuti li propju x-xar li għadda rebaħ il-midalja ta' deb fil-logħob tal-Mediterran fit-Turkija. Il-President ta' Malta sostna li l-atleti huma ta' aspirazzjoni għas-soċjetà Maltija kif ukoll għal dawk kollha li jixtiequ u jibdew xi tip ta' sport. Ħeġġeġ li tfal kollha biex minnetha żgħira jibdew jieħdu sehem f'xi attivitajiet sportivi.